Sinjuri nsellmilkom, jiena Carmenu Borġ, fl-imkien ma' Sur Filip Biti, il-President tas-Soċjetà Maltija għall-Ċiviltà Nisranija Pro Malta Kristjana, li ħanitkellmu ħaniddiskutu suġġett li jaffettwa s-soċjetà kollha. Għandna din is-sensiela fuq dan is-suġġett li hija r-rivoluzzjoni u l-kontrrevoluzzjoni. Kultant nisimgħu l-kelma rivoluzzjoni għandna ħsieb wieħed fil-moħħ tagħna, taqliba, nies iqumu jiġġieldu, ma kif ħanaraw iktar milli nies jiġġieldu fit-toroq u dan kollu, rivoluzzjoni tfisser bidla fis-soċjetà u ħafna drabi kif qed naraw dan l-aħħar 20 ta' snin bidla li tbedet il-bogħod mill-ħajja nisranija. U ħanitkellmu wkoll fuq il-kontrrevoluzzjoni, ġifieri il-ritorn lura għal dik li hija ħajja nisranija fis-soċjetà, mhux biss fil-livell individwali, imma anke wkoll fuq livell soċjali. Dan għal-ħsieb kollu ħanarawh mill-lenti ta' awtur u ħassieb Brażiljan li fis-seklu 20 kien anki kiteb numru ta' kitbiet fosthom il-magnum opus tiegħu l-iktar kitba importanti, il-ktieb tiegħu Rivoluzzjoni u Kontrrevoluzzjoni li ġie tradott b'bosta lingwi u li huwa magħruf mad-dinja kollha. Issa il-programm ħajħu format li l-ewwel naraw il-video bl-introduzzjoni u mbagħad nagħmlu diskussjoni fuq dan is-suġġett. Nistgħu ngħaddu għall-video li jmiss. Merħba għal din l-ewwel minn sensiela ta' taħdidiet dwar rivoluzzjoni u l-kontrrevoluzzjoni kif esposti mill-ħsieb tal-ħassieb Kattoliku Plinio Corrêa de Oliveira. Nibdew billi nispjegaw x'inhi rivoluzzjoni. Dan l-aħħar snin rajna bosta taqlib fis-ħajja soċjali, tibdil fin-normi soċjali, fil-familja, fl-ekonomija, fil-mod kif inħarsu lejn il-ħajja, fil-mod kif inġibu ruħna ma' xulxin. Dan it-tibdil huwa ppreżentat bħala xi ħaġa inevitabbli taġi tal-kulħadd li se jagħmilna aktar ħienja u kuntenti. Min jopponi dal-bidliet jiġi vilifikat u mibgħut fit-truf tal-ispettru politiku u soċjali. Minkejja li qed naraw fis-soċjetà tagħna sejra lura u l-effett ta' dan kollu qegħdin jinħassu fl-isfera soċjali, familji mfarka, promozzjoni ta' ħajja alternattivi li jdarfu s-sigurtà fil-familja naturali, problemi soċjali li jaffettwaw l-itfal, nuqqas ta' sens ta' komunità, problemi mentali ġejjin minn sens ta' alienazzjoni, konflitt bejn is-sessi u orjentament. Għandna wkoll problemi soċjali bħal prekarjat, kollaż demografiku, importazzjoni ta' klassi ta' ħaddiema mingħajr għeruq u li jaffettwaw il-karattru tal-pajjiż li jiġu mitfuqa fih. Ekonomija bla ruħ u mingħajr rabta u karattru. Naraw il-vulnerabbli mitwellid sal-mewt narawhom problema. Individwalment, is-sens ta' individwaliżmu kiber, konflitti bejn is-sessi li jagħmlu relazzjoni diffiċli u mhux naturali, il-bnedmin spiċċaw aljenati u jiżolaw ruħhom. Inċertezza fuq il-ġeneru, speċjalment fost iż-żgħażagħ li toħloq tensjoni qawwija. Is-sens ta' familja spiċċa. L-identità fluwida u mingħajr għeruq. Plinio Corrêa de Oliveira, ħassieb Brażiljan li għax f'parti sew mis-seklu 20, fil-ktieb tiegħu Rivoluzzjoni u Kontrrevoluzzjoni li kien ġie ppubblikat fl-1958 u t-tieni edizzjoni fl-1977 kien ħareġ bil-ħsieb li r-rivoluzzjoni hija proċess kontinwu li jitlaq billi jirribella kontra s-soċjetà ordnata fuq il-viżjoni nisranija u jieħu forom diversi fi proċess li jiżviluppa. Plinio jsemmi 4 rivoluzzjonijiet. L-ewwel rivoluzzjoni hija r-rinaxximent li poġġa l-bniedem fiċ-ċentru tal-univers u neħħa lill-Alla fetaħ it-triq għan-neopaganiżmu bħala sors minflok il-Kristjaneżmu. It-tieni rivoluzzjoni hija r-riforma protestanta li farket l-unità fil-Knisja fid-dinja nisranija, speċjalment fil-punent billi tagħti dritt lill-individwu li jinterpreta l-iskrittura kif iridu. It-tielet rivoluzzjoni, l-Illuminizmu u rivoluzzjoni Franċiża li waslu għal ħakma tal-individwu fuq is-soċjetà, twarrib tas-sens tas-sagru u tqallib fl-ordni soċjali. Ir-raba' rivoluzzjoni hija rivoluzzjoni komunista li ħaditha
kontra l-proprjetà privata u l-familja. Mis-snin 60 rajna il-firxa estensiva ta' rivoluzzjoni fil-Knisja u fis-sesswalità. Plinio mbagħad jitkellem dwar il-kontra-rivoluzzjoni li tfisser id-difiża ta' tliet kolonni taċ-ċiviltà, jiġifieri it-tradizzjoni, il-familja u l-proprjetà. Issa fl-episodju li jmiss se nidħlu aktar fid-dettall. Grazzi. Tajjeb, Sur Beatty, aħna il-kelma evoluzzjoni għandha ċertu konnotazzjonijiet ta' bidla u ħafna drabi nies jitkellmu b'mod pożittiv, pereżempju għal bosta nies li forsi ma tantx ikunu ntiżi, jgħidlek imma rivoluzzjoni, pereżempju Franċiża mhux għax kien hemm in-nies batuti u f'daqqa waħda l-poplu qam u ħadak li hu tiegħu irħilu mbagħad ġara wara ftit jafu x'ġara li n-nies kitar ftaqru milli saru żiknuri. Jew kellha rivoluzzjoni Russa pereżempju, għaliex hija meta hawnhekk qed nitkellmu b'mod negattiv fuq il-kunċett ta' rivoluzzjoni. Jien naħseb illi l-ewwel titħares lejn l-ordni naturali u l-ordni naturali ġie maħluq minn Alla. L-ordni naturali bbażat fuq l-armonija bejn il-klassijiet soċjali, fuq id-dritt tal-proprjetà privata, fuq id-dritt tal-intrapriża ħiesa. Issa rivoluzzjoni hija xi ħaġa li trid taqleb jew tkisser dik l-ordni naturali u twassal għal stat ta' affarijiet illi mhumiex leġittimi u moralment leġittimi. Għalhekk ir-rivoluzzjoni fis-sens kif intis f'dan il-ktieb ta' Dr. Correa de Oliveira li huwa rivoluzzjoni u kontra-rivoluzzjoni huwa antis dak is-sens. Aħna nifhmu bil-kelma rivoluzzjoni attakk frontali fuq l-ordni naturali kif maħluq minn Alla. U allura mbagħad meta jsir l-attakk frontali fuq l-ordni naturali naraw l-attakk frontali għal fuq dak kollu li huwa nisrani għaliex il-bażiku ħanejdok nisrani u jibbagħad soċjetà nisranija u anki soċjetà umana taġri tiġi mqalba tal-imod umani qas biss tibqa' tintaraf. Mużgur u kif qed inti tajjeb fl-introduzzjoni għal dan il-programm dawn ir-rivoluzzjonijiet kienu biss sensiela ta' splużjonijiet ta' żewġ valuri, insomma tantx tista' sejħilhom valuri metafiżiċi. Il-kobor jew is-supervja u s-sensualità. Għax jekk tħares lejn is-sensualità dak li tara, dak li tħoss, dak li tmiss, dak li tisma', jekk jisplodi fil-bniedem jekk m'għandux rażan fuqu, dan iwassal għal tendenzi u aġir u atteġġamenti illi jmorru kompletament kontra l-10 kmandamenti. U l-istess bil-kobor, jekk ikollok splużjoni tal-kobor, li inti ma trażnux il-kobor tiegħek, għamel kombinazzjoni bejn daw iż-żewġ valuri u għandek l-erba' rivoluzzjonijiet li semmejt fl-istorja. Fil-fatt jiena naħseb naqbel ħafna ma' ġieli minn kien hawn minn qal li l-ewwel rivoluzzjoni kienet dik ta' Satana ħanajdu hekk qabel il-ħolqien tal-bniedem meta Luċifru minn anġu tad-dawl irribella kontra Alla u spiċċa mkeċċi mill-ġenna. U ħafna drabi l-rivoluzzjonijiet huma fuq l-immaġni ta' din il-ħaġa jseħħu speċi s-supervja, s-sensualità, jiena nieħu dak li hu mhux tiegħi, nipprova nieħu dak li mhux tiegħi, proprjetà ta' ħaddieħor, il-dritt tal-familja, l-neqirdu tradizzjoni, u mbagħad nispiċċaw propju bħalu xifu nitkeċċew mill-ġenna ħanajdu hekk anki s-soċjetà tinbidel ħafna drabi f'inferm. Allora x'relazzjoni hemm bejn l-erba' rivoluzzjonijiet u mbagħad Plinio Correa de Oliveira kien ħarġ il-ktieb tiegħu fil-1959. Mbagħad wara Plinio miet fil-bidu tad-disajnijiet fl-94. Allura x'relazzjoni hemm bejn l-ewwel erba' rivoluzzjonijiet, ir-rivoluzzjonijiet li semma wara anke hu stess kien tkellem fuqhom, speċjalment ir-rivoluzzjoni sesswali u kif ukoll il-rivoluzzjoni kienet għaddejja ġol Knisja. Hemm xi ħaġa x'relazzjoni hemm x'korrelazzjoni hemm bejniethom dawn ir-rivoluzzjoni? L-ikbar korrelazzjoni hi li kollha ġew minn kif qatt qabel jien splużjoni ta' kobor jew burija jew supervja u splużjoni ta' sensualità bla rażan. L-erba' rivoluzzjonijiet kollha ġew minn hemm. Il-ħames rivoluzzjoni di ta' tribalizmu, ta' rivoluzzjoni sessuali, tal-attakk frontali fuq il-familja tradizzjonali, l-istess. Hija splużjoni tal-kobor jew l-supervja bla rażan u splużjoni tas sensualità bla rażan.
Dik hija l-korrelazzjoni bejn. Għala, ġili kun hemm xi nies, pereżempju, jgħidulek imma iż-żgħażagħ illum, pereżempju, speċi mhux iridu, pereżempju, naf il-Knisja tagħmel torganizza xi ħaġa żgħażagħ billi s-saċerdot jibda jaddatta ruħu għaż-żgħażagħ u jaddatta dawn il-metodi li aħna naraw ma' parti mir-rivoluzzjoni. Hemm dubji serji kemm jaħdmu daw, fil-fatt jiena nemmen ma jaħdmux, imma hija ħaġa tajba li pereżempju saċerdot jgħid jinżel livell ta' żgħażagħ billi jadotta daw il-metodoloġiji pereżempju li l-rivoluzzjoni tipproponihom. Verament din qed tkun qed tilħaq lil minhom biegħed Le, mill-Knisja. għax il-Knisja wara kollox hija il-ġisem mistiku ta' Kristu, le? U l-Knisja hija l-pern ta' dak kollu li hu sagru, ta' dak kollu li hu tajjeb, ta' dak kollu li huwa fejjem sakralità, ma għandu jkun il-pern tal-kontra-rivoluzzjoni. Allura jekk il-Knisja hija l-assisa tal-verità u l-verità oġġettiva, ma tkun l-assisa wkoll tal-ordni naturali li ħala Alla. Issa jekk naraw dawn l-aħħar 30-40 sena, speċjalment wara l-Kunċilju Ekumeniku Vatikan II. Il-quddisiet bil-clowns, bil-clown masses, nuqqas ta' rispett lejn is-Santissimo Sagrament, jorganizzaw id-diskos ġili anke ġol knejjes u tal-affarijiet. Ejjew kollha, everybody welcome. Suppost veru, kulħadd suppost merba bej fil-Knisja, imma inti ġib ruħek dejjem skont it-tagħlim Kattoliku. Kondizzjoni indispensabbli. U daw it-trends kollha illi rajna daw l-aħħar 50 sena, 60 sena, mis-snin 60, bir-rivoluzzjoni sesswali u da kollu, ma waslux għal tkabbir fil-vokazzjonijiet, ma waslux biex il-knejjes imtelaw bil-nies, anzi, dawn l-aħħar 60 sena mill-Kunċilju law naraw il-knejjes jitbatlu, qed naraw seminari kważi vojta, qed naraw nuqqas ta' devozzjoni u pjetà fejn kellna ħafna devozzjoni qabel, nuqqas ta' nies fil-manifestazzjonijiet pubbliċi kattoliċi. Jiġifieri, jekk saċerdot jew membru tal-ġerarkija jġib ruħu b'mod rivoluzzjonarju, ir-riżultati mhux ħajproduċu frott tajjeb, mhux wara kollox siġra ħażina ma tipproduċix frott tajjeb. Kif qal is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu narfhom il-frottijiet tagħhom. U ħafna drabi il-frottijiet li naraw mhumiex l-istess dak li jgħidulna li ħajsiru, ġifieri din hija xi ħaġa li qiegħda tkun kontinwament. U ħafna drabi s-soluzzjoni li tiġi provduta jgħidlek rridu nagħmlu aktar hekk. Pereżempju ġieli taqra artikli fuq gazzetti ġieli jkunu miktubin minn jew minn xi intellettwali, insomma, Malta għandna xi tnejn minnhom. Pseudo-intellettwali. Pseudo-intellettwali, ekku, għandna tnejn minnhom donu jifhmu f'kollox. Kif ukoll minn xi anki saċerdoti jgħidulek ara l-Knisja dalura u rridu nerġgħu speċi jipproponi dak li ġie propost dal-aħħar 50 sena, ġifieri ġi laqqas biss jgħidu għas jgħaddilhom minn moħħhom ngħidu isma' jista' jkun li din vija rridu naqbdu vija oħra differenti minn din, ma ħafna jgħidu għax ma implementajniex il-konċu Vatikani għax ma tftemniex mad-dinja. Jalla l-bambini tiħil-ġenna, ġifieri l-muliet tiħil-ġenna, ma niftakar il-Kardinal Martini meta kien qal il-Knisja għadha 200 sena lura, għadha mill-kitbiet tiegħu mbagħad tinduna li kienet jgħid għaliex għadha ma abbraċċax il-valuri tal-Illuminizmu li kif għedna jattilet revoluzzjoni. Se nitkellmu fuq kardinal tal-Knisja Kattolika. Ġifieri dan aviet li taċċellera l-ħaġa, mhux nerġgħu daqsxejn nżommu l-breki u jekk hemm bżonn nagħmlu reverse, imma rridu nibqgħu għaddejjin fast forward meta f'qudiemna għandna l-bidun nibqgħu niżlin. Allora qudiem dak kollu hekk ħafna drabi dak li jkun jibda jgħid ma possibbli ikun hawn kontra-revoluzzjoni jew dinha biss ħolma firħa, bl-Ingliż jgħidha pipe dream, speċi xi ħaġa. ċaġa li qatt ma tista' ssir. Qatt ma tista' ssir xi utopija. Bejja naraw il-ħajja u l-aġir u l-akkwisti li għamel Plinio Corrado Olivera. Dan twieled San Paolo lejn il-bidu tas-seklu 20, sar avukat, kien membru tal-Kongregazzjoni Marjana, spiċċa President tal-Azzjoni Kattolika ta' San Paolo, wara li għamel il-perjodi tiegħu hemmhekk kien deputat fil-Kongress u fil-Parlament Brażiljan. U mbagħad derlu illi kellu jagħmel xi ħaġa biex isalva jew jaħdem favur il-valuri taċ-ċiviltà nisranija f'pajjiżu
U inti semmejt il-pilastri ta' ċiviltà nisranija, tradizzjoni, Familja. dejjem tradizzjoni bażat fuq il-verità kattolika, il-familja bażat fuq żwieġ indissolubbli bejn raġel u mara, u l-proprjetà. Id-dritt tal-proprjetà privata bil-funzjoni soċjali importanti tiegħu. U waqqaf organizzazzjoni magħrufa da jidilli fl-1960 propju wara li kiteb dan il-ktieb. Ekku. Rivoluzzjoni kontra is-soċjetà Brażiljana għad-difiża ta' tradizzjoni familja proprjetà. U għal hemm bżonn insalvaw u mmexxu il-valuri taċ-ċiviltà nisranija, bażati fuq il-tradizzjoni, il-familja, l-proprjetà. U mijiet u mijiet ta' żgħażagħ ġew attirati lejh u lej id-dottrina tiegħu u lej l-organizzazzjoni tiegħu u l-idejat ta' din l-assoċjazzjoni bdiet tinfirex daw l-idejat bdew jinfirxu mal-Amerika Latina kollha. Mela kien hemm soċjetà ċilena għad-difiża tat-tradizzjoni l-familja proprjetà, soċjetà Venezwelana, soċjetà fl-Arġentina d-difiża, u mbagħad saħan stizza telet u marret lejn l-Istati Uniti fejn illum hemm the American Society for the Defense of Tradition. Family Property, l-Ewropa, fejn hemm l-Association Française pour la Défense de la Tradition Famille Propriété. L-idejat tiegħu l-moviment illi ħoloqu infirxu. Mela mhijiex pipe dream illi il-lajċi kattoliċi jorganizzaw ruhom biex jiddefendu il-valuri taċ-ċiviltà nisranija bażati fuq daw it-tlet pilastri li semmejna. Li pipe dream xejn. Ekku, fil-fatt aħna kemm il-darba kellna anke esperjenza morna barra minn Malta u ltqajna ma' membri ta' din l-assoċjazzjoni u tara ħafna żgħażagħ, jiġifieri kultant tibda tgħid imma kif dawn iż-żgħażagħ suppost aħna nipproġettawhom biex tiġbed iż-żgħażagħ trid tagħmilhom xi disko u anke hawn Malta legalizzajna sustanzi errieda li jiriduċuk fix-xejn. Kif dawn iż-żgħażagħ li jivinunzjaw kont il-maqlub ta' dan l-affarijiet kollha u ta' dawn iż-żgħażagħ kollha. In teorija mhux suppost ma jkunx hemm dawk iż-żgħażagħ. Jiġri hawnhekk narawha li din tidher sew li mhijiex ħolma fiera u qed ngħidu dan għaliex ħafna Maltin li forsi qatt ma ġewwa esposti għal din l-alternattiva anki fejn tidħol il-Knisja u fejn tidħol il-ħajja soċjali, ħafna darba ma jifhmukx. Jiġifieri ma nafx inti Filip, imma jiena meta ġieli naqbada fuq dawn l-affarijiet jgħidu li imma speċi mhux qed tara li llum il-Knisja ħadd ma jifhem, ħadd ma ħajimxi ħadd ma ħaqbel miegħek jekk tajtek, speċi ġieli anki tkellem ma' saċerdot imma darba kien għalli ma trid nkella ma jiġux il-Knisja, speċi f'affarijiet ma jmorrux il-Knisja żgħażagħ. Ġifieri imma din l-attitudni ta' rassenjazzjoni u nabbraċċaw il-moderniżmu li kif tgħid inti Filip kien ġie kundannat mill-istess Papa San Piju X. Tista' tispjegana xejn il-korrelazzjoni bejn il-kontra-revoluzzjoni u l-ġida kontra l-modernizmu. U għaliex il-modernizmu huwa ħażin, jiġifieri? Għaliex il-modernizmu li ġie kundannat mill-Papa San Piju X rrid ifetx jew jifrex mentalità illi m'hemm xejn stabbli fid-dinja, m'hemm xejn stabbli fis-soċjetà, kollox jinbidel skont iċ-ċirkustanzi. Mela il-modernizmu bbażat fuq relativiżmu. U jgħidlek dak li kien ħażin 2000 sena ilu jista' jkun tajjeb illum. U dak li kien tajjeb 2000 sena ilu jista' jkun ħażin illum. Il-modernizmu joħloq din il-mentalità li jgħidlek il-verità oġġettiva ma teżistix. Għax kollox rid jinbidel skont iċ-ċirkustanzi. Mentri il-verità kattolika, il-verità oġġettiva kattolika tajt, wara kollox Ġesu Kristu l-bieraħ, illum u għada, Alla ma jinbidilx, il-kmandamenti tiegħu ma jinbidlux, dak li kien ħażin 2000 sena ilu, jibqa' ħażin illum u dak li kien tajjeb 2000 sena ilu jibqa' tajjeb illum. Hu pereżempju il-każ tad-divorzju. Kien hemm movimenti fil-Knisja li qalu isma' hemm bżonn inbidlu t-tagħlim fuq divorzju għax meta Kristu tkellem kontra d-divorzju titaraħ fil-parametri ta' dak iż-żmien u tagħmel kontestualizzazzjoni ta' dak li għal dak iż-żminijiet u dak. Dik kienet il-mentalità modernista. Il-mentalità ġenwina nisranija għal Kristu kkundanna d-divorzju. Mod qawwi u ċar.
Dik hija parti mit-tradizzjoni kattolika tal-verità oġġettiva nisranija. U ma tistax tinbidel irrispettivament minn żminijiet li għaddejjin minnhom. So, dik hija l-korrelazzjoni li hemm effettivament il-modernizmu li ġi kundannat minn Papa San Pio X u minn Papetta warajh mhux daqstant imma hu kien l-eroj kontra l-modernizmu huwa bbażat fuq relativizmu illi m'hemm xejn stabbli u veru. Mela meta tiltaqa' fil-Knisja xi nies jgħidulek isma' hemm bżonn insiru moderni nadattaw, qed jiżbaljaw, ma l-ebda dnub illi wara ċertu żmien pereżempju jekk ma tindimx minnu. Ma jibqax dnub, jirregolarizza ruħu kif ġieli nagħta ċertu impressjoni. U allura meta nitkellmu fuq il-ħidma tas-soċjetà tad-difiża bħal mill-Promata Kristjana ġifieri il-ħidma li ssir Malta. Il-ħidma tagħha hija li titfa' lis-soċjetà pereżempju naf aħna is-soċjetà Maltija titfa'na lura l-Medjuevu jew inkella nerġa' niskopru dak li hu ta' valur biex is-soċjetà tiġi aħjar u tiġi iktar il-qudiem bek. Din l-istess mistoqsija kien għamel li l-notar Zambo Sassi fuq programm ieħor fuq stazzjoni ieħor. U jingħatlu aħna rridu illi pajjiżna u s-soċjetà ta' pajjiżna tirrifletti r-rieda tal-Alla. Mela il-Maltin aħna mmorru dawk minna li għadna mmorru l-Knisja ngħidu ikun dak li trid kif is-sema qiegħda fl-art. Diment li tiġi xi problema kontroversjali fil-pajjiż. Ninsow dak li rritu kif is-sema qiegħda fl-art. Ngħidu le irrid nagħmel dak li rrid jien. U mbagħad fl-istess mod ngħidu li aħna nsara x'imbagħad hawnhekk tiġi l-ipokrisija. U każ klassiku fejn 52% tal-Maltin illi jaqalu li huma kattoliċi marru jivvotaw favur id-divorzju. Kontrast ċar mal-kundanna tad-divorzju għal 2000 sena mill-Knisja u mill-kliem Sidna Ġesu Kristus. Però mbagħad jgħidu li aħna kattoliċi. Għalihom ikun dak li tidint kif fis-sema ma mhux flek dak fl-art jibqa' fis-sema. Allura fakkarni x'kienet id-domanda li aħna qed nipproponu li nerġgħu nmuru għall-Medjuevu jew inkella li s-soċjetà nagħmlu aħjar. Le, aħna qed nipproponu il-liġijiet id-drawwiet tal-pajjiż l-orjentament tas-soċjetà tkun konformi mal-verità oġġettiva. U verità oġġettiva waħda biss hemm il-verità kattolika. Issa hemm bżonn ġifieri knisja tkun konfessjonali u timponi fuq l-istat? Le. Fil-Medjuevu kien hemm kooperazzjoni bejn l-istat u il-prinċipijiet u r-rejiet tal-Medjuevu kellhom l-ambitu tagħhom fejn ma kienx id-dar. U l-Knisja kellha l-ambitu. Imma l-prinċipijiet u r-rejiet fil-pajjiżi u tal-Medjuevu kienu jagħtu widen għal dik li kienet tajt il-Knisja. Per eżempju, għax kemm tafa di, naħseb tafa għax inti studejt l-istorja. Waqt il-Medjuevu, il-papit u kien taf kemm kienu jġildu bejnietom baronijiet u rejet u dax. Il-papit kienu qalu għall-inqas 3 xhur tas-sena ma jrid ikun hemm l-ebda vjolenza jew ġlied biex aħna l-inqas fl-għalien nkunu nistgħu niġru. The truth of God. Il-paċi ta' Alla. Il-paċi ta' Alla. U min jivvjola l-paċi ta' Alla ħajġi skomunikat. Dak iż-żmien il-politikanti kienu jibżaw minn Alla u kienu jibżaw mill-konsekwenzi tal-ħajja eterna. Illum ħares li l-politikanti li għandna klassi politika l-iktar fqira u miżera li għandna. Għalihom Alla ma jeżistix. Ir-rida tiegħu ma jeżisti xejn. U kulħadd jagħmel li jrid. Għamlu li tridu, għafġu kemm tridu. Però fl-aħħar mill-aħħar int ħaterfa l-konsekwenzi tal-raġel tiegħek. U meta tbet jara r-riżultati mbagħad ta' kollu ma tantx huma pożittivi. Ġifieri jekk naraw riżultat ta' nuqqas meta bdbedna minn Alla anke fl-isfera politika, llum il-ġurnata anke ħafna Maltin jgħidulek kemm konna ħjar meta konna għarf. Ġifieri is-soluzzjoni għas-soċjetà u għalhekk dan għall-programm sa wasalna biex nagħlqu ħalli dana is-soċjetà għalhekk illum il-ġurnata u ħafna anki ċertu sens ta' skuntentizza fis-sens mhix ħaġa politika iktar milli ħaġa sempliċement ħafna jgħidulek mhux ġast tbiddel il-gvern, imma imma hija s-soċjetà hija nuqqas ta' soluzzjoni li tkun spiritwali, dik li mhux qed isibu
U allura jridu mmorru lejn ritorn lura għall-eruq tagħna fejn tidħol anke aħna l-identità Maltija, l-identità Kattolika, bbażata fuq l-imħabba tagħha, devozzjoni lejn Sittna Marija u rispett li l-reliġjoni Svanija ġġib lejn il-bnedmin l-oħrajn. Llum qed naraw nuqqas ta' rispett anke fl-imġiba u dina l-kontra-revoluzzjoni dak l-iskop tagħha li terġa' tirritorna anki nirrispetta anke fir-relazzjoni tagħna bejn xulxin. Ġifieri jiena il-Maltin u anke dawk il-barranin li pereżempju jkunu fostna aħna mhux qed navvukaw l-immigrazzjoni bla kontroll, ta' tifhmu ħażin, ma l-korteżija l-imġiba tajba li kienet tikkaratterizza tant il-Malti, anke tara vjaġġaturi antiki, pereżempju jgħidu kemm il-Maltin kien iġibuhom tajjeb anke fil-Bibja. San Pawl il-Maltin laqgħu b'mod tajjeb għaliex imbagħad San Pawl tagħmel messaġġ nisrani. Jiġifieri daka qed meta jintilef dak għaliex hawn daw it-tendenzi żiena u fil-fatt naħseb illi soluzzjoni għal problemi ta' pajjiżna huma soluzzjoni spiritwali iktar minn soluzzjoni politiċi jew nkella għajmnek ekonomiċi u materjali. True, very, very true. Verissimu ġifieri. U l-kriżi li u l-ikbar kriżi li għandna f'dal pajjiż hija kriżi tal-familja Maltija. Ekku. Familja Maltija tfarket. Għaliex tfarket il-familja? Għaliex tant koppji tal-ġenerazzjoni tiegħi. Jiena kont il-kolleġġ jien St. Edwards konna 30 fil-klassi tiegħi. Minn dawk it-30 jien bqajt fuq l-iskaffa, 29 iżżewġu. Għadna ma qtajx qalbi. Se nabbatu appell ta' fuq dil-leviġ. Imma 29 iżżewġu mill-klassi tiegħi. Minn dawk id-29 li iżżewġu 20 minnhom separaw. U qegħdin poġġjuti ma' nies oħrajn. Tajjeb illi. Kollha żewġu fil-Knisja daw. Tajjeb, nħarsu lejn il-pedament kif dejjem ngħidu, il-pedament tas-soċjetà Maltija dejjem kienet il-Knisja. U meta bdiet titfarrag, bdiet tinaqqar dik, tinaqqar kollox. Sinjuri, nagħtu għelu għal dan l-ewwel programm li huwa kien żgur li interessakom, issa nistudnukom biex tkomplu segwu din is-serje fil-programm fl-episodi li jmiss u nisperaw li sibuhom mhux biss ta' interess imma ta' għajnuna sabiex aħna lkoll nibnu soċjetà aktar nisranija bbażata fuq il-prinċipji ta' difiża tat tradizzjoni tal-familja u tal-proprjetà. Grazzi u nsellmulkom.